Għada għalom zaqqom. Maħna. Welcome. Nilqaw lil-Paolo Testa. U għiet mill-atturi favoriti tijaj. In love with you. Still in love with you, Hector. U staħallejt l-mustaċċi. Ġejt iktar sexy, jessa? Totem. Poġġu. Kif intom l-ewwel ħaġa, kemm minna ma niltaqgħu? Mamma mia. Jiena meta ċempilli Paolo għetlu mela letlu bil-qalb kollha ejjew fil-programm anzi nieħu pjaċir għaliex inżommuhom informati x'qed jiġri u l-iktar ħadd pjaċir ukoll għaliex kif ħadd li inti hawnhekk il-kumpanija tiegħek tiġri ċelebrazzjoni mhux ħejn doppja tripla għaliex għandkom 3 produzzjonijiet biex tiċċelebraw ukoll elu is-snin u ġvera tal-kumpanija. L-affarijiet. Palissa kollox. Ekku, ma bil-mod il-mod kien hemm avvenimenti li saru, ċifieri bil-mod il-mod inti id-data hija viċina għaliex dal-waqt u x'hekk. L-ewwel waħda dal-weekend. Tinsiex inna sentejn f'qin, ġifieri anke ċertu entużjażmu. Jarġa jimbena dak l-entuzjazmu li fortunatament imbena ġifiri. Ekku, jistennewa u koll. Għax sentejn, daqxej wahda, kienu daqxej wahda. Bżax, periodu pjuttost. Nerġaw jankaw jekk alla jrid. Li għamilna weqfin, privi anki. Minn di l-attività biex ngħidlek kulturali u ta' divertiment ukoll. Ekku. U tajjeb li l-kumpanija Teatru Real se terġa' tkun tal-ewwel illi qed tagħmel sforz kbir biex għaliex in-nies daqsxejn forsi għadhom qegħdin jaħsbu ftit, però issa kif jispjega Paolo il-kumpanija ħadet ħsieb biex ikun hemm il-miżuri kollha li hemm bżonn biex dak li jkunu ħossruħu sejf u jiġi jiddiverti żgur b'din il-kummedja. Ekku. Klassika. Qed issemmili din il-kummedja. U biex xieraq illi nitkellmu dwar għax inti tgħid il-kummedja Kavallier għaż-żwieġ minn Franco Roberto, adattata għal palk minn Charles Izzo, u forsi ħanaraw daqsxejn qed nimmaġina l-Kavallier ħad tkun int, Hector. Iva, bla xabla. Xtajdilna, ftit tikka żgħira il-bażi ħanejdu tal-istorja, se jiġri. Dan huwa Kavallier, lemmu ħanivvinta xejn, għandi skript. Għax kif tidħol inti ngħid ġejja. Qed inti ħajja kemm jista' jkun flimkien mal-atturi l-oħra, dan huwa Kavallier li huwa ġuvni, moħħu biss fin-negozju u jidhirlu li wasal iż-żmien li kważi fl-età ta' 65 sena kważi. Li jipprova jiżżewweġ ħalli l-snin ta' ħajtu li baqalu jgħaddihom fil-kumpanija ta' mara li jkunu jistgħu jieħdu ħsieb xulxin. Qed naraw ir-ritratti aħna hawnhekk fil-fatt hemm ħafna atturi li huma stabbiliti wkoll. Semmejna lil Carlos Farrugia, Marika Kassar, Cecilia Testa, Cynthia Mikallef, Jürgen Chantar, Mario Kassar u Joanne Dabono, b'direzzjoni ħatkun Rea Abdilla li. Magħruf ukoll dal-qasam jiġifieri. Ekku. Terġa' tibda tħossok parti bħal din. Iva, u parti pjuttost impenjattiva, ġifieri. Però kienet deċiżjoni tiegħi mal-ewwel jiena l-karriera diversi drabi kelli nieqaf minħabba diversi raġunijiet partikolari u dal-aħħar 5 snin raġunijiet ta' saħħa żammewni illi nkun il-bot mill-karriera u issa ħassejt illi għandi nerġa' b'xi mod nibda imma kemm se tkun parti żgħira li se nagħmel jew hekk. Meta ddiskutejnija Paolo jiena. Kemm ilkom tafu l-xulxin. Jiena nimmaġina taf il-bidu inti tal-kumpanija. Il-bidunet imma kważi. Iva, kważi. Kont parti ukoll. F'kull pantomima li għamlu apparti tal-aħħar 5 snin dejjem kont id-dama jiena, ġifieri għamilt 16 waħda. 13-14. Ironikament, di l-Covid ħabtet f'żewġ anniversarji partikolari. L-20 sena pantomima wara xulxin, ma ninsewx li fit-30 sena qatt ma waqaft ħlif daw is-sentejn għax kont kostret li nieqaf, ġifieri.
Ġifieri dik għadet tissir tal-20 sena, issa qed nippruvaw nagħmluha dis-sena u tkun tagħmel parti wkoll mit-30 sena tal-kumpanija. Battinna xi ritratti wkoll illi xaqt li nagħtu ħarsa dejn għandha storja sabiħa u vera storja ta' suċċess, ara kemm ilek għad ġifieri hawnhekk anki tajtni lista bdejna minn Cinderella wkoll ta' Trevor Zara fl-2001 ġifieri. Fit-2000. X'tgħidilek il-bidu tagħha din il-kumpanija x'tiftakar inti kieku l-doktora Bħala kumpanija, meta kont żgħir kont dejjem ġifieri teatru nħobbu, però meta żewġ kont waqaftu minħabba il-familja, però meta bdew jikbru tfal, ovvjament fin-92 rġajt fin-91 proprio, fin-92 kellna l-produzzjoni, wasal iż-żmien li narġa' nidħol fix-xena u konna bdejna produzzjoni kbira ġifieri, forsi llum ngħid li kienet daqsxejn presunzjoni wkoll li tidħol għall-produzzjoni kbira open air. Open air ma ninsewx li open air il-problemi tiegħu. Għax fit-tur 16 rappreżentazzjoni, però nħallna bis-saħħa ta' kulħadd kienet suċċess. Niftakar Pawlu 2000 kienet għamlet furur. Qegħdin naraw aħna xi wħud mir-ritratti. Kien hemm xi tratti wkoll li ta' jindunaw huma daqsxejn antiki. Inti kull meta tarhom dawn ir-ritratti fil-fattet li il-Marija staqsejtni Antonella għaliex biex tażel ftit ritratti u il-produzzjonijiet kollha li tellajt għax huma. Ma mhux xajta ta' biex ikollok kumpanija teatrali. Blajnuna wkoll ta' madwarek ukoll ta' ġifieri. Anke atturi li għandhom fiduċja fik. Għandek atturi stabiliti kollha kif ġa semmejna illi. Blamment mista niftakar kemm ħadmu atturi miegħi. Ġifieri hawnhekk semmejt li ħafna like Isbejħaw il-Monstru, il-Miliet ta' Charlie Chaplin, ġaħanu għaw lista, jina li l-ek nafek l-aktar. Tibċi sitta minna min da' u Da' ma l-għu batax kolla Hector għamilom, un-bat kellu jieqas, fortunatament, u ovvjament, pero bqajna d-dejjin. U konna qlibna daqxej mill-tradizzjoni li l-pantomima normalment tkun dejjem kienet xi fairy tale li imma mbagħad konna ddiskutejna u kemm se ndumu naraw Pinocchio Qed isemmu li xi Ċiniż hawnhekk. ċaċċu ċiniż, partu sikiru per eżempju, baqgħet sinonima illi kienet kanta Raffaella Carrà li kont nimitajin naturalment. U konna qlibna wkoll u l-ewwel waħda li għamilna kienet il-Charles Chaplin, jiġifieri konna morna ftit li mill-karattri tal-fantazija. Għal-fantazija wkoll imma li huma komiċi Laurel and Hardy. Eżatt. Jina u Pawlu għax kontet ngħidu għax tiskanta kemm jgħaddi l-ħin malaj u nsertiw li ġurnata, però inwedkom milli kuljum se nfakkarhom jiena fil-komedja iktar diffiċli niftakar ħafna jgħidulek biex iddaħħaq milli biex tbikki. Dik dejjem Dejjem hekk jgħidu. Dejjem hekk. L-ewwel nett anki ma tkunx taf il-feeling tal-udjenza li jkollok qoddimek x'inhu, però mal-ewwel daħqa u mal-ewwel ċabċipa inti. L-esperjenza, mbagħad inti tkun taf anke l-petto kif jidher llum ħajkun udjenza tajba, llum ħajkun udjenza jibsa, llum jiena punt żgħir ħafna. Naħseb li huwa żmien li veru għanna bżon illi nitbismu ftit minħabba kulħadd jinkwieta minna liħ personali. Ma tgħid mhux jiena biss għaddej minna ħafna nies. Ħafna nies għaddejjin minna. Nagħmlu kuraġġ. Let's be together dejjem bis-safety measures illi. Dik li jsejħu rashom illi ovvjament li joħorġu l-awtoritajiet. Di għal-weekend li ġej, ġifieri. Nfakruhom daqsxejn il-ħinijiet u fejn mela. Kollox isir, fejn tidħol Covid, ġifieri. Kavallier għaż-żwieġ mela. Mela kavallier għaż-żwieġ. Nar is-sibt li ġej fis-7 ta' filgħaxija u il-ħadd rappreżentazzjoni oħra fis-6:30. L-Istitut Kattoliku. Dak li ġejjin ikunu hemmhekk daqsxejn kmini iktar mis-soltu, minħabba rridu niċċekkjaw l-affarijiet isiru sew, mhux ma jkollniex problemi ħadd. Ekku, jiena waħda minnhom ħatarawni, ġifieri ma nistax imma ċaġek u Nikola jiena. Irid ikollhom il-faxin u l-buser importanti kollha jafu mal-bookings ngħidulhom ġifieri. Nirringrazzjawk Antonella. Grazzi minn qalbi
Kull li kollok produzzjoni nispera li Keep looking well, qalbi. Ħad gost ħafna immens. Awguri. Minn hawnhekk għan niċċaqla ftit kemm niċċekkja li kollox postunna ħalora. Grazzi ħafna, għal-komplament, jew awguri. Ħanaraw.